Għall-ewwel darba f'pajjiżna għandna bajja riġenerata b'ramel naturali. Is-sibt filgħodu il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi inawgura l-bajja tal-Balluta li wara proġett pilota tal-Ministeru għat-Turiżmu b'sinerġija mal-awtoritajiet tal-ambjent, tat-turiżmu u taż-żoni turistiċi sar xogħol fuqha biex ittella r-ramel naturali minn taħt l-ilma baħar u tpoġġa fuq il-bajja li issa għandha tul ta' madwar 20 metru. Stephanie Attart, mill-Awtorità Maltija Turiżmu, spjegat ma' One News li b'faċilitajiet ta' showers u ta' riċiklaġġ fuq din il-bajja se jkun hemm dejjem preżenti beach supervisor u lifeguards. Spjegat ukoll li l-awtorità se tissorvelja l-bajja kuljum biex tistudja l-impatt li l-mewġ se jħalli fuq ir-ramel. Li ħajjiġri ħajkun hawn żewġ lifeguards kuljum minn issa sal-aħħar tas-sajf, ħajkun hawn ukoll il-beach supervisors kif ukoll affarijiet oħra bħal showers u bins. Barra minn hekk aħna ħankunu qed inkomplu nagħmlu l-monitoring bi frekwenza pjuttost mhux ħażin biex naraw il-bajja kif ħadd iżviluppa. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li dan kien proġett esperimentali bil-ħsieb li b'mod sostenibbli għall-ambjent jittiebu l-bajjiet Maltin u Għawċin. Dan fl-istess waqt li biżjed nies fil-bajja tal-Balluta igawdu wkoll ir-ristoranti tal-madwar. Il-ħsibu li l-istess proċess li sar fil-Balluta jiġi implementat fuq bajjiet oħra, fosthom dik tal-Mellieħa f'Malta u ta' Xlendi f'Għawdex. Bħalissa inħallsu li l-bajja prinċipali tagħna tal-Għadira fejn isiru ħafna studji fuq il-sand replenishment li jista' jsir hemmhekk hemm opportunità sabiħa. Qed inħarsu wkoll li opportunitajiet ġewwa Għawdex flimkien mal-kollega tiegħi Justin u konvinti li sena wara sena nibdu nagħmlu proġett il-kwalità tal-prodott tagħna jista' jtjib ħafna.